Kumpaniji privati li jixtiequ jinvestu fil-qalba diġitali tal-operat tagħhom jistgħu jaċċessaw sa 128,400 euro fondi Ewropej permezz tal-iskema Digitalize Your Business li bħalissa tinsab miftuħa u hija aċċessibbli kemm għal kumpaniji kbar kif ukoll dawk żgħar u medji. L-iskema hija mmirata biex l-entitajiet privati jtejbu r-reżiljenza, l-effiċjenza u l-produttività tagħhom permezz tal-investiment f'għodod teknoloġiċi. Permezz ta' dan il-fond applikanti eliġibbli li operaw minn Malta jingħataw lura sa 50% tal-ispejjeż tal-investiment, filwaqt li applikanti li operaw minn Għawdex jingħataw sa 60% tal-ispejjeż. Fi żjara fil-kumpanija Fairwinds Management Limited, id-deputat Prim Ministru Chris Fern ra l-investiment ta' servers li nxtraw mill-kumpanija fix-xhur li għaddew u li nofs l-ispejjeż tagħhom kienu mħallsi lura minn fondi Ewropej taħt skema simili. Permezz ta' total ta' 15 miljun li ġejjin mill-fond għal-reżiljenza u l-kupru Ewropew, kumpaniji privati bħalma għamlet il-Fairwinds Management jistgħu jaċċessaw fondi Ewropej biex l-operat tagħhom isir iżjed effiċjenti permezz ta' sistemi diġitali. Id-direttriċi tal-kumpanija Jocelyn Karwana spjegat kif il-fondi Ewropej għenu lill-kumpanija tinvesti f'servers moderni. Bħala kumpanija aħna benefikajna mill-fondi tal-Ewropa biex inkunu nistgħu nupdatejaw is-servers tagħna. Is-servers tagħna kienu parti mir-requirements għall-liċenzja li applikajna mal-MFSA u apparti mir-requirements tal-liċenzja ridnihom ukoll biex intejbu id-data storage tagħna. Bħala applikazzjoni kienet vera faċli, ninkoraġġixxu kumpaniji bħalna li forsi għadhom jibdew jew forsi ilhom l-aħħar ftit snin joperaw biex japplikaw ukoll. L-intrapriżi privati li jixtiequ aktar informazzjoni jistgħu javviċinaw lill-Aġenzija tal-Gvern Servizzi Ewropej f'Malta għal iżjed gwida fuq info.sem@gov.mt jew fuq 27797300.